تزمي نورا في زمن بايس مطيقة ملينا فيه ملينا فيه تتحبا فيا بلا ما تريد وكأني شيء على الفتيد لي يرجع داك زمن من جديد ألبوم ريتراتي لورا في زمن نورا في زمن بايس مطيقة ملينا فيه ملينا فيه تتحبك ميوم بلا ما تريد وكم نشتي امقر الفتيد لي يرجع داك زمن من جديد لي يرجع داك زمن من جديد من فصل ستال فوريانا انسال ملكم من الاكم بالبروغرام ميهور لورا في زمن ورايا ادين تراو الاستيتوت كاتولكو الاستيتوت كاتولكو ناسوشيو هكول هفنا ما التياترو سبيه اللي يعني التياترو في فيه سارو اتتا performances اتتا plays دراماس كوميدي من جاف كام تشاب تشاب تو فيه من جاف كام حتو بياشير من جاف انكي كام كولتانت شدرام هلو نسال انكي شدما il-program tal-lum. Sejrin nitkellmu dwar nies li ħafna minnhom kienu komiċi. Però program li żgur se jnissel nostalġija u dik id-dema. Se nibdew il-program tagħna tal-lum billi permezz ta' dak li se naraw fl-ewwel parti se nagħtu tislima lil Mara Unika. Mara illi min jaf kemm paxxiet nies bil-kummedji tagħha, bil-reċtar tagħha. Sinjuri qed nitkellem għall-attriċi Gemma Portelli. U min ma jiftakarx Gemma Portelli. Gemma Portelli li tant hija assoċjata ma' karattru partikolari. Ħafna minkom jassoċjawha mal-karattru ta' ġoma. Sirin naraw li ġemma twildet fit-30 ta' Settembru tal-1932, sena wara li kienet spiċċat il-ferrovija. Ħallit din id-dinja fil-21 ta' frar tal-2008. Ħanaraw kif waslet l-aħbar li ġemma ġiet nieqsa. U ħanaraw ukoll sirtiet oħra dwar Gemma Portelli. Tħabret il-mewt tal-attriċi Gemma Portelli fl-età ta' 76 sena. Portelli mietet fl-isptar Mater Dei fis-Sjad Bikrin ta' Dalgħodu. Il-bidu tal-karriera tagħha tmur lura għas-snin tar-redifusion meta fl-1957 ingħaqdet ma' Radju Muskittieri flimkien ma' l-atturi Charles Clus u Johnny Catania. Is-servizz. Ta' the Charles Arrigo Lifetime Achievement Award 2007 hija Gemma Portelli. Sorpresa kbira li qalbi se toħroġ minnhom. Ringrazzjakom ħafna u nħobbkom ħafna. F'Novembru li għadda Gemma Portelli ngħatat rikonoxximent għall-kontribut tagħha f'dan il-qasam bil-Charles Arrigo Lifetime Achievement Award fl-aħħar edizzjoni tal-Malta Television Awards. Fis-snin 60, Gemma Portelli waqfet kumpanija mar-raġel ta' ħapol li kien ukoll involut f'dan il-qasam bl-isem ta' The Bluebirds fejn kienu jippreżentaw numru ta' programmi tat-televiżjoni għat-tfal. Fl-1976 kienet waħda mill-protagonisti ewlenin ta' teleserji l-popolari f'Baħar Wieħed u fl-1980 ippreżentat sensiela ta' programmi komiċi fuq tliet ta' toqgħod il-borma. Attur veteran li ħadem qatt ta' produzzjonijiet ma' Gemma Portelli u Charles Stake qal li matul l-aħħar xhur kien qed jaħdem ma' Gemma fuq produzzjoni oħra. Dwar l-umorizmu li kien parti integrali minn ħajjita tkellem Charles Stroud li qal li Gemma Portelli dejjem rat kif iddaħħal l-umorizmu f'ħajjita u fuq il-palk.
taf id-daħħa anke meta jkollha momenti ta' biki di kienet ħajjita ġemma jiġifieri fil-problemi kollha tagħha. Fit-tef tar-raġel Paul kienet taf tgħid ċajta biex iġib it-bissima fuq kulħadd. Ġemma Portelli tibqa' magħrufa għar-rwol tagħha ta' ġoma f'Baħar Wieħed. L-awtur ta' f'Baħar Wieħed Lino Grech qal li Ġemma tant kisbet popolarità f'din is-sensiela li l-Maltin kienu jirreferu għas-sensiela bħala ta' ġoma. Ħdimt magħha u barra li konna partners f'Baħar Wieħed hi l-mara u jien ir-raġel li konna opposti għal xulxin ħafna, il-karattru ħelu li ħarġu bejniethom. Dawn iż-żewġ karattri kienet ukoll ta' kollox. Infatti ma niddejqx ngħid jiena, ma niddejqx ngħid. Dak iż-żmien meta kien isir l-episodju ma kinux jgħidu ħammorru naraw f'Baħar Wieħed, kienu jgħidu ma ħammorru naraw ta' ġoma. Jiġifieri anke l-isef seret li ġoma. Viżibilment emozzjonat, Charles Steak indirizza direttament lil Ġemma Portelli u qal li se jibqa' jiftakar fil-mumenti kollha li qattaw flimkien tul ħajjithom. Bajt sal-aħħar ġim. Baħri tajjeb. Inżilt mal-vapur. Ma ninsok għagġem. Jiena għannom taħbib tijek, tal-ledowa tijek, illi illum jafu xi tlift daskemna fien. Il-bambin jagħtik il-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddifuqek ġemm. Istrieħ, istrieħ fis-slim. Ma ninsokx. Saħħa ġemm. L-aħħar produzzjoni televiżiva li kienet qed taħdem fuqha Ġemma Portelli hi ta' Ħorrox Borrox. Fis-sena 2000 Ġemma Portelli ingħatat il-medalja għal qadi tar-Repubblika.
parmsirek, sonta zingari, kollu l-magistrat ġibtu ħaġa jħu għazbija l-għur. Fortunatament, dejjem l-awtur sab mezz kif anki jħabbeb l-dawn iż-żewġ familji mal-poplu Malti. Sew jekk kienu ta' ċerta klassi, sew jekk kienu ta' ċerta klassi oħra, u għamilhom isa ħaġa waħda. Naturalment kien hemm ukoll avvenimenti żbieħ. Meta niġu pereżempju għat-tieġ tat-tifel tal-maġistrat u l-mara tiegħu mat-tifla tal-pastizzar. Niftakar kien għawissu, però aħna konna qegħdin nagħmlu x-xeni fix-xitwa. Allora trid tarana jien pereżempju b'żewġ foxes u ħadd ieħor bil-ferijiet f'xemx taqli u kont ngħidilha pereżempju lill-maħbuba Lina Galia lillum m'għadix magħna kienet allura li bsa kollha kont ngħidilha lin kemm ikesħaw. Kemm qed inħossu Bart biex nipprova nippersuadi li l-nifsi li dak l-għaraq li kien qed joħroġ li ma kienx għajr sħana tremenda. Karattru tiegħi naturalment il-mara tal-maġistrat minħira mxammar sas-saqaf, però wkoll hija umana. Niftakar darba kont għaddejja sadarjali l-Belt Valletta u waqafni maġistrat u qalli Carmen li kieku Lino Grek kien jaf li l-mara tiegħi kien propju kitiba għall-mara tiegħi għax il-mara tiegħi hija l-istess karattru li inti qiegħda tirrexta f'din it-teleserjel. Jekk nibqgħu sejrin hekk ma nafx min se jibgħat ir-riżjed. Ibgħati kulħadd iż-żewġ partijiet tas-soċjetà. Ħallik miż-żewġ partijiet tas-soċjetà Lina. Għandna qed ngħixu f'soċjetà li fassalni aħna stess. Żbaljajna ksamja fit-tnejn. Is-soċjetà hija waħda. Ma jmissekx titkellem hekk. Mhux l-ewwel darba li smajtek tilmenta mill-injoranza ta' ġoma u ta' nies oħra bħalha. Dan ma nagħmlux biss ma' nies bħal ġoma, imma ma' minn injorant. Fis-soċjetà li tħobb tiftaħar biha int hemm ħafna minn injorant. Id-differenza hi li fuqt li tal-ewwel huma skużabbli, tat-tieni mhumiex. Arrestit, min qiegħed jgħajjar bil-preġudizzju. Dan it-teleserjel kienu jaraw Malta kollha. Jingħad illi anki l-Parlament kien jieqaf għal nofsija, imur fil-lobby u jara l-episodju. Kellu impact kbir. Il-karriera tiegħi kienet diġà bdiet naturalment u kont diġà magħrufa bħalma kienu l-atturi l-oħrajn. Però din għatatni wkoll bonus extra fil-karriera tiegħi, dejna nitalmu xi tfisser taħdem għat-television u mhux għax aħna konna kollha atturi tal-palk u tal-radio. Però meta tiġi biex tirrexta għat-television, fil-bidu naturalment kollha kellna daqsxejn ta' diffikultà. Però naturalment imbagħad tidra u ma nistax ngħid li r-reċtar ta' dakinhar kien xi antikwat jew xi ħaġa qegħdin jaraw it-telespettaturi, ir-reċtar kien naturalissimu. Konna ninsew li hemm il-kameras, konna ninsew li hemm is-sound għaddej, nitkellmu skont l-iskript b'mod l-aktar naturali. Jiġifieri meta jgħidu li għax ir-reċtar ta' antik, ir-reċtar ta' antik. Araw il-films l-antiki, araw il-produzzjonijiet Maltin fuq il-television antiki. Forsi it-teknika il-kameras forsi issa tbidlu, forsi issa faċilitajiet tekniċi kbar illi dak iż-żmien ma kenniex, però ir-reċtar min ikun tajjeb jibda tajjeb, ikompli tajjeb u jispiċċa tajjeb. U jien għandi l-unur ngħid li kont parti minn dak it-tim li għamilna Baħar Wieħed. Nida l-kappellan, ma nafx xinu ma kanolli jew, anke djar is-saqt jagħmluhom bihom. Imma ma, ikollok li ta' Bernini huma opra tal-alti. Mario, hekk sewwa. Ma nara pa. Kien jittajjeb fih proprju stejn il-ħaddifna. Jiskot ma. Ma tifhimx, dak hekk irid ikun, issa tara kemm ma tkun illegali tifal.
għattu. Biex sana, Marija, Marija. Dik non ċafejti, sa kem iżduma fi. Ule, bisa, bisa fi ħana rakbija. Uwe, ja, uwe, ja. Uwe, ja, uwe, ja, ħana rakbija. Qabel ninsa, il-mama u l-papa għalulkom biex tmorru d-dar tagħhom. Assa jagħmlu tape lil Dora u biex tgħidu kemm tgħinha għax Dora tixtieq tisma' ħafna lejnkom. Iva ja sra, baqgħet tiftakarni. Isma' lil ġinu nġibu miegħi jew? Mhux hekk issa dak żewġ ġibu. Għandek tajt ninoħtok, baqgħet l-Awstralja għal dawk is-slavax ta' xuftihom kbar. Kulħadd tal-fejn ikun maħluq. Ma slavax Awstraljani sabet ċorti oħtok. Itlutlu. Poċu. Kif intom tajbin? Tajbin, grazzi, intom. Tajbin? Mina. O, bil-edha bħagġu, maħalli timdaj. Jesa nibda. Ma jisa naqbat najdina. Nistieta, għamnumni. Għatma tkellim fuq dal-affarijiet. U li xie t-testi ġo, marti jek t-fix kell ma jimportax. Ġiġi għafas il-vottuna, ma t-intarġak dan il-ġdid. Jisa ma, għam il-kuraċ. Nistieta, vero, ta' għamnafsa naqbat najt. Uj, għajdi la lenti tajba, li għadek tiftakara, insomma, għajdi la l-dritt. Għara ġo, ma sa, kif namas dak il-buttuna, tista tibda dritt kell. Mbagħad tibżax, tox d-dejja, jekk hemm il-darba tkun tieqaf, kemm tagħmel is-sinjal, nafas il-buttuna u tista tieqaf. Tista tibda. Għazizadora, jina ġoma il-mara ta' Pino l-Pastizzara li għaffirlu. Int kif inti tajba? Jina tajba ħafna, u l-papa tijak tajab ħafna, u l-mama tijak tajba ħafna wkoll. U se najdi l-għazijiet. Se najdi l-għazijiet. Tibżax jgħasra, konsejra tajjeb. Mux konsejra tajjeb, konsejra tajjeb. Għad ma tkellim fuq dawn l-affarijiet jien. Aħjarni għafaras. La ma nafx, ma nafx. Ullej ħasra, ma tafx, ma tafx. Ara, ġib u d-dimajnek li għaw Dora u d-dimek, għed kallemila, u taħna kif ma t-infixilx. Ġej, ċinti, għax ma ġibelix grokka nizetta biex ma t-ċetax ruħ. Tanta nizetta t-du ġibli, kiko għajar ta' t-silma? Għamur nġiblek ta' t-silma, ġo. Ara, ġo, ma taf kif sanamlu. Sanħassar da' kollu li għamina sissa, u nerġaw nibdew mil-bidu. Ma, issa jint, zom il-kalma, u ma għandekx għalfej t-ċeta ruħek. Grazzi ġon ruħi. Tibżax ma jien ma ġembek ħankun. Aħjar ma tqod ma ġembek xi, għax iżjed teċitani. Ara ġejna jien tħdejja hi.
Tarix nitkellem l-ewwelin biex nagħmilek il-kuraġġ. Titkellem intaqas bis-saħħa għall-dora. Meta trid, għafas ġiġ. Mela. Tista' tibda. Nibda? Ibda. Għażiża Dora! Għażiża Dora! Jiena ġoma! Ġoma l-Marta Pinnu l-passezzara li jaħfillu! Int kif int? Tajba? Jiena tajba ħafna! Il-papa tiegħek tajjeb ħafna wkoll u l-mamma tiegħek tajba wkoll! Kif insejra qalba tislaħaġ tal-Awstralja? Jek tintaqa' ma' ħija Ġanni li hemm l-Awstralja! Għajgu għandek oħtok kemm minn tan-nimgħa laqqas qatt ma ktibtilha ittra! Isma' Ħares! Għajgu wkoll li Pinu tiegħek kien miet u jiena rġajt iżewwiġt il-ġinu, il-bidinu tal-gażin tal-banda! Issa jkellmek ġinu ta' Dora! Imma l-ewwel se nitkellem jiena ġinu ma tantx jaf jitkellem. Isma' Ħares, aħna ma minniex tiġwab ta'. Knisja qajna sejn illej għawdex. U tittara l-mamma u l-papa tiegħek jiġru t-toroq tal-qala isom żewġ bolo. Isma' Dora, marit tiegħi se jkollha ta'. Inti qatt ma nżewwiex ġu, eh? Sewwa milta u x'għandek li tirju daż-żwieġ, inkwieti se jaqlalek, jien żewwiex ngħidlek il-veru tan qermijak biex intella nruh minn purgatorju ta' Pinnu tiegħi. Mhux biex għandi xi ngħid xi ħaġa f'ġinu ta' miskin, għax raġel sewwa ħafna. Isem bil-ħaq, għaxkont sal insan għajdlek, Toni, dak li kont toħroġ miegħu int, tiftakru, dak ħareġ mill-ħabsa! Iqaf ma! Di aħjar ma tgħidilix. Ebbi, x'fija daqshekk? U ħallija ħadd tkun taf! Illi ma jimpurtax issa nirranġa kollox jien. Lesta ġoħ. Lesta, jien berkit kemm għad nibdejt. Imma tgħidda l-waqt jispiċċa u għad tfadal minn irid jitkellem. Allo sew mela. Niqaf la tiduni niqaf, sħaq laqqat nilbes u għala minn raħal biex niġew għala najġiġ kelmit. Aħnissa għal li kun tkellem kulħadd, tibżax jekk jibqa' xi ftit spazju, għal jitkellem int. Imissa imiss lil ġinu. Mela ġinu toqgħodx paċpaċ, għajdilha kif int, saħħa bonġu daqshekk. Jekk tridu nista' ma nitkellem xejn. Kulħadd irid jitkellem, kulħadd. Tuni ċans kemm irranġa daqsxejn għaddej. Tista' tibda ġinu. Għażiża Sinjorina Dora. Senna, xie xie di konfidenza kolla qasta faġej blaziza mux għaziza. Għafas, wieċ, għafas. Maġġera xie. Isser ġibda ġi. Ejja, tlaqni. Sinjorina Dora, jina il-raġel ta' ġoma. Mux tiġattila jien l-mara tiegħek, kellu għandi raġel tiegħek, toqgħod tirrepeti ruħek. Għafas, wieċ, għafas. Maġġera xie. Ara tlaqna ġi. Ibda. Sinjorina Dora, it-tempa u Malta u. Ara di xippurta mill-Awstralja, t-tempa ta' Malta, għafas Luigi. Il-vera bitti ta' jepar xej ta' ruħi. Iva ħallih ma jitkellem kif irid. Għaxina, meta tisimma u Dora, ta' tinduna li dana mux uħed ignorantu. Iva ma' insomma, toqx twafu. Sinjorina Dora, kieku taf kemm jinferħal l-żawiġ lil-ġoma, nista' ngħidlek li dan kil-laqwa pass li għamilt f'ħajti hija tinqala' l-kollox biżla nadifa taf issajjar taf titkellem, insomma għandha dak kollu li raġel jixtieq jara f'mara. Kien hemm ħadd ieħor li rieda, imma hija għażlet lili. Dan ma kienx bidellu bħali, allura kif jista' jkun li ma nkunx daqshekk ferħan jiena. Qabel kont dejjem waħdi, isni l-mumja, immissa fil-kumpanija ta' ġoma, issa ninsab ħafna kont. Iqaf li. Ġara. Da ġara lu, da tejf wieħaf. John, qiegħed tawallu ftit. Jiena ma nifhimx. Power mawx, naħseb illi m'għallek xi ħaġa, papa. Allora m'hemm x'tagħmel, nittu paċenzja, nieqfu hemmhekk. Ħassra, wieċ, ma tafx tirranġaħ, jew forsi hemm xi ħadd jisukkhom wieħed. Ma dawn mhux affarijiet li jisselfu. Issa imxi ħammorru wejn ħamaslhom John. Isma' mhux forsi l-buttuna fasta b'saħħtek intu wieċ. U saħlek minn dam, imxi morru. Imxi ħammorru ġoma. Saħħa għalikom u grazzi ta' kollox. Maħna sfortunati għandek tajta x'kien qed jgħid xi ħaġa sorit in-nies. Kellu jitħassar, insomma. Niġu dar boħra mela, saħħa lejkom.
Taġi kem ġart ministri, kena man fejn uqtin waqfek kol ġiġ minuti, biex taj terba kelmit, surit il-nis. Ma jilli li xrit minnajdela, jina ma nafix. Għatlek ballew, l-ħjar ma niġi xejn. Imma ma tiġi xejn, kien ġin, idbu zewġi, kull fejn mur jien, tiġi jien. Imma ġin, tiżomma frasek, li ma nisfad dak ma tiġi turin jintanqas minnhom. Ej, viva, mhux hekk. Ma smajtniex nitkellem jien, hemm bżonn għall-mekkina lura. Eh? Tallimni nitkellem fuq it-tej. Ġilu, nagħmek tkellem. Qasab xi sħajjiltek dak il-ħin. U tajdi qalbi, inta mittruh ħsara ta'. U mhux bil-fors, ikollu tieqaf u jafas il-buttuna. X'se nagħmlu? Nieklu? Moħħok int, fl-ikel u fis-sodda. Ġin, nridek tagħtini kelma, l-ewwel darba nimorru għandhom. Ġoma, aħna x'se nerġgħu nmorru għandhom. Jien ma niġix żgur. U li kont minnek, tagħmel bħali. Tmur x'ant nies li ma jaħdux gost bik. Settaq lassa. Ma tafx kemm jinfuq l-idej ma dawk in-nies. Illum urawk biċ-ċar kemm jieħdu pjaċir bik, ġoma. Jisma mtisitqa' la xi ħaġa fuq il-familji tar-raġel tat-tifla ta' tiġġellindi magħhom int, eh? Jiena ma rridx inġendek magħhom. Li ridek tifhem huwa li meta nipprovaw nilbsu żarbun li ma jiġinix, inweġġgħu nistgħu. Jaħsel għajnek qasta flimtajt. Fejnu kien jagħmel li hekk għal aħfirlu? Ikolli ngħid li Pinu kellu raġun. Ara Pinu ma kellu raġun xejn. U jekk beħsibek tagħmel bħalu, ara fejn se ddabbar rasek ġin, għax ma nkampax flimkien. Qed nara ma li Pinu ma kienx raġel biżejjed. Ara se ngħidlek. U tattent kif titwelleb dwar Pinu ta' ara ma toffendix il-memorja żiża tiegħu. Ġoma, kieku Pinu ma beżax isomlok ir-rikni mill-ewwel, kieku int m'intix dak li int illum. Nella prova zammoli inti regni. Għajt qalbi da sej farfar rixu. Ma tibżax, ma lajn nittifullu jint. Mietet Ġemma Portelli, attriċi popolari li kienet maħbuba sew mill-Maltin u l-Awċin, hija kellha 75 sena. Ġemma Portelli tibqa' magħrufa l-numru ta' xogħlijiet li għamlet fuq il-palk ukoll fuq it-televiżjoni. Imwilda l-belt Ġemma Portelli bdiet il-karriera tagħha fix-xandir minn età bikrija fir-radju drammi fuq ir-Redifusion. Fl-1957 inaqdet f'radju Muskettieri ma' Charles Clus u Johnny Catania. Fl-1976 Ġemma Portelli kienet waħda mill-protagonisti fir-radio serial f'Baħar Wieħed waqt li fl-1980 ippreżentat serje ta' kummedji bl-isem ta' Fuq Tlieta Toqgħod il-Borma. Ġemma Portelli kienet ħadet sehem fil-produzzjoni għat-televiżjoni ta' f'Baħar Wieħed u dan l-aħħar it-telespettaturi ta' Net Television kienu jarawha fil-kummedja Horrox Borrox. Fis-sena 2000 Ġemma Portelli kienet premjata bil-midalja l-Qadi tar-Repubblika. Ġemma Portelli kienet miż-żewġa lill-Pol u kellhom żewġ wlied, Martin u Kora. Il-funerali se jsirada is-sibt wara nofsinhar fil-parroċċa tal-Imsida. Li jerġa' dak iż-żmien minn ġdid. Il-koppja Ġemma u Paul Portelli. Tant u tant nies jiftakruhom. Ħanifqu għall-pawsa qasira, pawsa ta' riklami. Meta niġu lura se nitkellmu dwar personaġġ kummedjant Raġel, għadna kemm rajnieh ftitilu. Album ritratti lura fiż-żmien. Lura fiż-żmien. Pajjiż motieħor milli naf jien. Milli naf jien. Tinħabbek miegħu bla ma trid u kemm nixtieq imħara l-ftit li jerġa' dak iż-żmien mill-ġdid. Ġadak iż-żmien minn ġdid.